Instab bla ħajja Neil Zammit, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li kien rappurtat nieqes wara li baqa' ma telax mill-baħar wara li niżel jodos fil-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq nhar it-Tnejn. Kien għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar li għaddasa tal-Forzi Armati lemħu l-katafru ta' Neil Zammit fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. Minn hemm bdiet ħidma biex il-katafru ikun jista' jittella minn qiegħ il-baħar. It-tfittxija għal Neil Zammit bdiet it-tnejn fil-għaxija wara li l-għaddas żagħżugħ infiret minn masieħbu għaddas ieħor li kien miegħu qed jodos fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. Il-Pulizija spjegat li ż-żewġ għaddasa ta' 20 sena u ta' 38 sena kienu flimkien, iżda kien biss dak ta' 38 sena li tela lura fil-wiċċ. Tfittxija minnu għal sieħbu ir-riżultat fin-negattiv, filwaqt li għal-ħabta ta' 8:09 ta' filgħaxija intalbet l-għajnuna tal-Pulizija. Għaldaqstant fil-post isejjaħ ukoll helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta li flimkien ma' patrol boat bdew it-tfittxija. It-tfittxija kellha tiġi sospiża tard mal-lejl u reġgħet komplit ma' sbieħ il-jum. Flimkien mal-membri tal-Forzi Armati inaqdu numru ta' għaddasa li b'mod volontarju kienu qed jgħinu fit-tfittxijiet tal-Nil waqt li qraba ta' żagħżugħ deru max-xatt isegwu mill-qrib dak li kien għaddej. Filgħodu għal xi ħin it-tfittxijiet permezz tal-għaddasa kellhom jiġu sospiżi minħabba li kienet intlemħet ħuta kbira permezz ta' helikopter li kien qed jgħin fit-tfittxijiet. Kien aktar tard wara nofsinhar illi t-tfittxijiet issoktaw u kien hawn li nstab il-ġisem bla ħajja ta' Neil Zammit. Kif jiġdu filmati u ritratti li spiss kien itella fuq il-medja soċjali, Zammit kellu passjoni għas-sajd permezz tal-azz. Persuni qrib tiegħu jiddikjaraw li kien jitħarreġ u jipprattika dan il-passatemp kważi ta' kuljum għal sigħat sħaħ. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ u x'seta' wassal għal mewt ta' Neil għadhom għaddejjin.